Għal darb'oħra kellna konferma li Malta hija l-aqwa pajjiż fl-Ewropa. Dan qaluh l-esperti indipendenti tal-Unjoni Ewropea li mhumiex mogħmija minn partiġjaniżmu meta huma raw l-affarijiet kif huma ddeċidew li l-aktar pajjiż li ser imur tajjeb ekonomikament huwa Malta. Dan qalu l-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat meta kien qed jindirizza attività politika f'San Ġwan. Il-Prim Ministru sostna li dan il-pajjiż xkejken bil-bżulija ta' kull mara u raġel irnexxielu li joħloq il-ġid u l-ebda pajjiż tal-Ewropa ma jgħaddina. Dulna mill-Kummissjoni Ewropea Malta ħadd kompli toħloq ix-xogħol, aktar xogħol, ħadd kompli tikber l-ekonomija, ħajkomplu l-Maltin jissaħħu il-pagi tagħhom, ħajkompli jaraw li dawk il-pagi ilaħqu mal-ħajja aktar milli f'pajjiżi oħra Ewropej. U ta' dan kollu jien personali irrid nirringrazzja lil kull waħda u wieħed minnkom. Dr. Muscat qal li ma nistgħux noħduha ovvja li tikber l-ekonomija, sostna li l-akbar nuqqas li kellu l-gvern preċedenti kien li ma jieħux deċiżjonijiet u jistenna li l-affarijiet jissolvew waħedhom. Dan kollu qed iwassal biex l-investituri jittilfu il-fiduċja f'pajjiżna. Il-mexxej Laburista saħaq li għaliex aħna soċjalisti demokratiċi, progressivi u moviment li jħares il-qudiem mhux kuntenti li sempliċiment jiżdied il-ġid u x-xogħol, iżda dak il-ġid irridu li jasal għand kulħadd, speċjalment lil mill-aktar għandu bżonn. Dwar il-kritika tal-Partit Nazzjonalista fuq il-programm elettorali għal kull lokalità, Dr. Muscat sostna li l-oppożizzjoni tista' tikteb ktieb sħiħ proposti għax jekk ma twettaqhomx għal xejn tiktibhom. Sostna li flok kitbu proposti li qatt ma jitwettqu aħjar ħarġu kandidati biżżejjed sabiex in-nies ikunu jistgħu jiġġudikaw. Temm jgħid li l-Partit Laburista għandu programm ċar ħafna li permezz tiegħu il-lokalitajiet ser jingħataw direzzjoni ċara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.